Is-sajf iġibni għawd gawdija xalaru divertiment. Iżda qabel jasal is-sajf bosta studenti jkunu jridu jagħmlu l-eżamijiet tal-aħħar tas-sena bit-tama li jmorru tajjeb ħalli jgawdu l-baħar wara sena skolastika mill-iktar jibsa. One News il-ħadd żar il-bajja ta' Birżebbuġa fejn hemmhekk tkellimna ma' numru ta' studenti dwar kif marru fl-eżamijiet tal-aħħar sena. Naħseb li mort mhux ħażin ħanejtek. Issa nistennew ir-riżultat. Le, naħseb li mort tajjeb. Matul dawn ix-xhur tas-sajf bosta żgħażagħ jaraw li jgawdu kemm jifilħu sabiex ipattu ta' kemm batew matul is-sena skolastika. Aħad barbecues minn kollox. Oħrajn jażlu li jsibu x'impjieg. X'għalu għax nixtieq aw fis-sens tfaddax ħaġa. Sibu xogħol għax infinanzju. Naħdem u niddevertu. Madankollu nittamaw li l-istudenti kollha jkollhom sajf mill-aqgħa ta' mistrieħ sabiex f'Settembru jkunu preparati sabiex jerġgħu jibdew sena skolastika oħra.